L-Awtorità tad-Djar u l-Bank of Valletta iffirmaw ftehim li permezz tiegħu klijenti tal-bank se jingħataw l-opportunità li jaċċedu għal garanzija tal-iskema New Hope. B'hekk dan il-bank se jkun it-tielet bank li jingħaqad f'din l-iskema. Din l-iskema toffri tama lil dawk li ma rnexxilhomx jiksbu polz tal-assigurazzjoni fuq il-ħajja minħabba li kellhom xi mard jew għandhom kundizzjonijiet mediċi jew xi diżabilità. B'hekk aktar nies qegħdin jingħataw l-opportunità li jsiru sidin ta' darhom. Permezz ta' din l-iskema, l-awtorità qed toffri garanzija li fin-nuqqas tal-polza tal-assigurazzjoni fuq il-ħajja tkopri s-self sa massimu ta' 250,000 euro fuq residenza primarja tal-beneficjarju. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar, Matthew Zerafa, qal li dan il-ftehim ifisser serħan il-moħħ għal dawn il-klijenti. Ġimgħa oħra, bank ieħor, Bank BOV, li ddaħal issa fl-iskema New Hope, skema li hija għal-qalbna ħafna għaliex toffri issa garanzija li dawk in-nies li kienu qegħdin jaffaċċjaw sfidi u issa llum permezz ta' din l-iskema qed jingħataw soluzzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-BOV Kenneth Farrugia qal li huwa ta' pjaċir għal bank li permezz ta' dan il-ftehim qed jilħaq lil dawk il-klijenti li qabel ma setgħux jiksbu polza tal-assigurazzjoni fuq il-ħajja għas-self tad-dar tagħhom. Għaliex biha din l-iskema qed niffaċilitaw il-ħajja ta' numru ta' klijenti fis-soċjetà Maltija li għandhom ix-xewqa li jsiru s-sit ta' darhom u kienu qed isibu diffikultajiet f'dan il-proċess. Din l-iskema l-bank qed jagħti l-commitment tiegħu biex niffaċilitaw il-ħajja ta' dawn il-klijenti biex kif qabel isiru sit ta' djarhom. Preżenti għal dan il-ftehim kien hemm il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes u l-Ministru responsabbli mill-Ekonomija Silvio Xkembri huma sostnew li din il-garanzija hija prova oħra ta' kemm dan il-Gvern ma jħalli lil ħadd jaqa' lura.